Qari mill-ktieb tal-profeta Amos. F'dak iż-żmien, Amasija, assis ta' Betel, qal lil Amos: "Mur, bniedem veġġenti, itlaq lill-art ta' Ġuda u ħobżok kulu hemm u ħabbar hemm u tkomplix iżjed tħabbar ġa Betel, għaliex Betel santwarju tas-Sultan, it-tempju tas-Saltna." Wieġeb imbagħad Amos u qal lil Amasija: "Jien m'iniex profeta, lanqas bin profeta, jien bisraj u niżbor il-ġummajs. Iżda l-mulej qabadni minn wara l-merħla u l-mulej qalli: Mur, ħabbar lill-poplu tiegħi Iżrael. Uri lilna mulej it-tjiba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina." Ħanisma' xi jgħid Alla, il-mulej jislim ixandar. Rib tassew is-salvazzjoni tiegħu għal dawk li jibżgħu minnu biex jammar is-sebħ fartna. Uri lilna mulej it-tjiba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina. It-tjiba u l-fedeltà jiltaqgħu, il-ġustizzja u s-sliem jitbewsu. Il-fedeltà mill-art timbet u l-ġustizzja mis-sema tixref. Uri lilna mulej it-tjiba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina. Il-mulej ukoll jagħti l-ġid tiegħu u art ngħatat il-frott tagħha. Il-ġustizzja qudiemu timxi u s-sliem fuq il-passi tiegħu. Uri lilna mulej it-tjiba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lill-Efesin. Imbierek Alla u Missier Sidna Ġesu Kristu li berikna b'kull xorta ta' barka spiritwali fis-smewwiet fi Kristu. Ekku għażilna fih sa minn qabel il-ħolqien tad-dinja biex inkunu qaddisa u bla teba qudiemu fl-imħabba. Iddestinana minn qabel li nkunu għalih u liet adottivi permezz ta' Ġesu Kristu. Ekku ġab li rrida tajba tiegħu għat-tifħir tal-glorja tal-grazzja tiegħu li bija mliena fil-maħbub tiegħu. Fih aħna għandna l-fidwa bid-demm tiegħu, il-maħfra tad-dnubiet skont l-għana tal-grazzja tiegħu. Bija fawwarna fl-erf u laqa l-kollu u għarrafna il-misteru tar-rida tiegħu, il-pjan li joġbu jfassal fih minn qabel u li kellu jisseħ meta tasal il-milja ta' żminijiet. Jiġifieri li kollox jinġabar taħt ras waħda li hu Kristu, kull ma hu fis-sema u kull ma hu fl-art. Alleluja, alleluja. Alla ta' Sidna Ġesu Kristu idawwa l-għajnejn ta' qalbna biex narfu x'inhi t-tama tas-sejħa tagħna. Alleluja, alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien, Ġesu sejjaħ 12 u beda jibgħathom tnejn. Fil-waqt li tawhom is-seta fuq l-ispirti ħżiena. U issihom biex ma jieħdu xejn magħhom għat-triq li f'ħatar, la ħobs, la ħorġa, lanqas flus fi ħżiemhom, imma li jilbsu l-qrieq u ma jxiddux żewġ ilbiesi. Għalilhom: fejn tidħlu f'xi dar, ibqgħu fija sa ma titilqu minn hemmhekk. U jekk xi post ma jilqakomx u ma jisemgħukomx, itilqu minn hemm u farfru t-trab minn taħt saqajkom bħala xhieda kontrihom. Ħarġu mela jxandru biex in-nies jindmu u kaċċew bosta xjaten u dilku ħafna morda biż-żejt u fejquhom. Dan il-15 il-ħadd fi żmien ta' matul is-sena. It-tieni qari ta' din il-ġimgħa jkellimna dwar l-istorja tal-Bibja u s-sem ta' Ġesu fiha. Pawlu jimmaġina l-istorja tas-salvazzjoni bħala storja epika. Kulħadd jogħġbuh l-istejjer tajbin, jogħġbuna kodba, films u t-televiżjoni, jogħġbuna s-supereroj u l-istejjer qabel norqdu. Il-familji tagħna għandhom stejjer li jirrakkontawlna dwar dawk li ġew qabilna u kif wasalna fejn aħna llum. Anke ħajjitna nistgħu nħarsu lejha bħala storja fejn nitgħallmu u nikbru, iffurmati mill-imħabba ta' Alla. L-istejjer fihom tifsira għax jgħidulna minn aħna, imnejn aħna u fejn sejrin. Bħala Kattoliċi, il-Bibja l-istorja tagħna. Turina li aħna l-maħbubin ta' Alla. Tgħidilna l-istorja tal-poplu ta' Alla mill-Iżraeliti, il-poplu Ludi, sal-insara tal-bidu u aħna. Il-Bibja u speċjalment il-kliem ta' Ġesu kif inhu miktub fil-Bibja tallimna kif għandna ngħixu u nitgħallmu li aħna sejrin id-dar għalant il-missier fil-ħajja ta' dejjem. Ġesu l-karattru prinċipali f'din l-istorja
u Alla li ħan natura umana permezz tal-inkarnazzjoni. L-istorja tas-salvazzjoni fi 5 kapitli. Fl-ewwel kapitlu Alla joħloq id-dinja. Hekk jifhem Pawlu meta jikteb sa minn qabel il-ħolqien tad-dinja. Alla ħalaq ġnien u l-bnedmin kienu jħobbu lil xulxin u lilu. Fit-tieni kapitlu il-bniedem jagħmel id-dnub. Għamilna żball li kienu ħxon wisq biex insewwu aħna. Din tissejjaħ il-waqa'. F'kapitlu 3 Alla mhux kuntent b'din is-separazzjoni minna u allura jibda missjoni ta' salvataġġ. Din il-missjoni hija Iżrael, il-poplu li jważel biex ireġġel lil kulħadd lura għandu. Il-biċċa hi li anki Iżrael warrab lil Alla. Alla jagħmel xi ħaġa tal-għaġeb, jibgħat lill-Ibnu Ġesu biex jerfa' fuqu id-dnubiet tagħna kollha fuq is-salib. L-aħħar kapitlu u tmiem sabiħ l-Ispirtu Santu jiġi għandna u titwilet il-Knisja. Alla tant ħabna li jagħmilha possibbli għalina li nkunu miegħu għal dejjem. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!